Qegħdin hawn biex nisimgħu u biex nifhmu kif nistgħu insostnu lil Għawdex u lil Lawċin. Waqt ġurnata twila tal-laqgħat f'Għawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' ħaddiema minn oqsma differenti kif ukoll ma' NGOs u rappreżentanti tagħhom ma' sindki u kunsilliera u anke ma' membri tal-kumitati sezzjonali tal-partit. F'laqgħa ma' rappreżentanti tal-NGOs Bernard Grech qal li minkejja s-suċċessi fl-ekonomija, ir-realtajiet tal-ħaddiema jibqgħu dawk li huma. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista jrid ifassal pjan li ma jħalli l-ebda għawċi jew għawċija barra u l-ebda settur minsi. Fost l-isfidi li għadhom jiffaċċaw l-għawċin hemm l-iskariġġ ta' ħafna li jridu jaqsmu ta' kuljum lejn Malta. Minħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni tal-NGOs Xavier Grech tkellem dwar l-importanza ta' dialogu soċjali u li l-għawċin ikollhom level playing field. Il-membri tal-assoċjazzjoni qalu li l-idea li l-għawċin huma favur il-mina hija illużjoni u li din mhux se tkun qed taqdi lill-għawċin. L-għaqdiet Għawċin insistew li sistema li taħdem tajjeb għalihom tkun il-metro. Apparti dan huma tkellmu wkoll dwar il-bżonn ta' fast ferry mill-aktar fis possibbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' delegazzjoni għawċija magħmula mid-deputati Chris Said, Kevin Kutajjar u Joe Ellis żaru wkoll dar l-arka u residenti tagħha fejn ġie spjegat lilhom kif fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jibdew xogħlijiet ta' tisbieħ. Grech żar ukoll il-lokalitajiet ta' Kerċem u San Lawrenz fejn iltaqa' mas-sindki Mario Azzopardi u Noel Formosa kif ukoll ma' kunsilliera fejn ġew diskussi proġetti importanti li qed isiru fil-lokalitajiet. Aktar tard filgħaxija waltaqa' mal-Kumitat Reġjonali tal-Partit Nazzjonalista u l-Kumitati Sezzjonali kollha tal-Gżira Għawċija fejn Bernard Grech reġa' tenna kemm Għawdex għandu post speċjali fil-qalb tal-Partit Nazzjonalista.